Sallum l-ebda żblokk fis-sitwazzjoni tal-Pitkalija u dan minkejja li fl-aħħar ħin il-Pitkala kellhom laqgħa mal-Ministru Anton Refalo li hu responsabbli mis-settur. Fil-fatt, Jan Bonello fisem il-Pitkala konferma li ilhom għaddejjin diskussjonijiet mal-Gvern biex jiġi rranġat il-post. Iżda wara snin ta' elmenti u tal-biet biex fost l-oħrajn il-Pitkalija jissirila xogħol meħtieġ, dawn il-karbiet kollha waqgħu fuq widnejn torox, bir-riżultat li jidher li hemm status quo. Diversi Pitkala li tkellmu ma' Net News qalu li jekk mhux se tinstab soluzzjoni immedjata għal problemi li hemm, il-Pitkalija mhux se tkun tista' tiffunzjona kif suppost. Fil-fatt jidher li l-Pitkalija se jkollha tiftaħ mingħajr il-Pitkala membri fl-Assoċjazzjoni tal-Pitkala. Bil-bdiewa ikollhom ibijaw il-prodotti tagħhom huma direttament lill-konsumatur. U dan jista' jwassal biex fil-jiem li ġejjin jinħass nuqqas kbir fil-provvista tal-frott u l-ħaxix. Sa dan it-tant Net News jista' jikkonferma li l-Farmers Central Cooperative Society se tibqa' miftuħa għal bdiewa u x-xerrija.